il-BMW M3 Competition MX Drive. L-ewwel domanda li ġeneralment wieħed isaqsi x'aċċelerazzjoni għandha. Uffiċjalment tilħaq il-100 km fis-siegħa fi 3.5 sekondi. Imma varji tests indipendenti jikkonfermaw li l-karozza fil-fatt taċċelera għal 100 km fis-siegħa f'2.8 sekondi. Jagħmilha aktar veloċi mill-Ferrari F8 Tributo u mill-Lamborghini Huracan Eva. Mhux tab xejn din il-four-door saloon ħafna jirreferu għaliha bħala the supercar slayer. Ħarsa malajr lejn l-istorja li bdiet fl-1986 bħala homologation special tal-E30 Generation biex jikkompetu fil-Group A Touring Car Racing kellha magna 4-cylinder li kienet tirrevja waħda tajba. Kenna evoluzzjoni sħiħa bdew jintużaw l-straight 6 naturally aspirated engines, eventwalment użaw anke 4-liter V8, biss imbagħad bl-F80 użaw il-turbocharging għall-ewwel darba u anke l-ewwel darba li użaw l-isem competition. Biss din il-G80 li qed nipprova llum ikkonsidrata rivoluzzjonarja għax għall-ewwel darba qed jiġi offrut l-MX Drive fuq M3. Ħanaraw varjazzjoni allura minn rear wheel drive, karozza magħrufa drifting capabilities tagħha, għal sistema all-wheel drive li fisser karozza hija ferm iktar komposta kemm fit-triq kif ukoll fuq is-circuit. It-tranzizzjoni biss tfisser li llum din il-karozza ħatati kedda tajba lil ħafna mis-supercars eżistenti. L-M3 tinsab dak li ngħidu l-sweet spot tar-range għaliex iżgħar minnha għandek l-M2 li forsi hija daqsxejn iktar playful, imma bil-banda l-oħra hekk għandek xażi aktar sofistikat, ġewwa finish aħjar u l-prattiċità ta' 4 bibien flok 2. Jekk ma jkollix styling aggressiv din il-karozza, ma nafx li ma waħda jixirqilha. Araw daqsxejn il-faċċata, forsi il-highlight hija din il-frameless grill, kunċett verament interessanti li għandek il-bodywork u immedjatament is-segments interni tal-grill u ġo fihom għandek il-components elettriċi bħal-radar, etc. L-styling aggressiv ikompli anke mal-ġemp, tipiku ta' M-car, għandek rota ta' 19 pulsir quddiem u waħda ta' 20 pulsir fuq wara, imma ta' wara ovvjament hija ħafna iktar wiesa u għandek din in-nefħa fil-bodywork biex takkomoda r-rota. Nitkellmu fuq is-saqaf, il-maġġoranza tal-karozzi joħorġu bil-saqaf tal-carbon fiber u l-idea prinċipali hija parti dak estetiku li tnaqqas xi 9 kilogrammi mill-effett fuq is-center of gravity tal-karozza. Biss l-oħrajn jiġu dan l-option li huwa sunroof tal-ħġieġ li huwa mdaqqas u interessant immens li jidħol taħt is-saqaf. Hemm ovvjament enclosure għat tapposta għalih, mhux għandek dik il-pjanċa tal-ħġieġ fuq barra kif hemm ħafna karozzi llum. L-akbar vantaġġ ironikament apparti li jagħmellek atmosfera żbaħ fil-karozza u tista' tiftaħ ikollok arja friska huwa l-fatt li bis-sunroof miftuħ u t-twieqi magħluqin xorta tista' tisma' il-ħoss tal-magna. Niftakar fil-bidu tal-programm meta inħarsu lejn 25 sena ilu, l-slogan tal-BMW kien Sheer Driving Pleasure u fil-fatt il-fokus tagħhom kien dejjem fuq l-ambjent li jikkreaw fuq ġewwa biex is-sewwieq ikollu esperjenza pożittiva immens. U hawnhekk fl-M3 il-ġdida dan żgur ma jonqos. Għandek styling li huwa minimalist imma għandek dak kollu li għandek bżonn fejn għandek bżonn. Hawnhekk għandi l-spec sheet ta' din il-karozza partikolari. Issa ħafna drabi bdiet bħal BMW ikollok il-standard equipment li tkun lista qasira. Mbagħad l-optional extras lista ma tispiċċa qatt. Ovvjament kull optional extra iżid fil-prezz. Hawnhekk bl-M3 differenti. Fil-verità għandek kważi paġna sħiħa li huwa kollu standard equipment. U n-numru ta' options li wieħed kellu jżid biex il-karozza jġiba personalizzata kif jixtieq hija verament minima. Ovvjament kif semmejna qabel is-sunroof huwa optional extra ma araw daqsxejn l-effett sabiħ tiegħu. U għandek il-carbon package li fil-fatt għandek ħafna mit-trim hawnhekk fil-cabin tal-karozza huwa kollha carbon fiber li jikkrea effett verament sabiħ. Għandek sport seats bellezza kemm bħala styling, kemm bħala materjal, kemm bħala il-feel and touch tagħhom, imma aktar minn ħaġa oħra għal darek u
is-support li għandek fil-ġemp billi karozza li ħafna drabi ħadd instaq speeds elevati għandek il-lateral support biex verament jagħmel sewqan tagħha perfett. Huwa kollox iċċentrat ma' driver, inkluż dan l-screen enormi li effettivament għandek blind spot hawnhekk moħbija mill-steering wheel, imma fil-fatt huwa spazju mhux utilizzat. L-steering wheel kif taraw l-ewwel ħaġa għandu il-marka ħamra biex jinnotalek il-ċentru eżatt tal-steering wheel, għandek ukoll iż-żewġ M buttons li effettivament imbagħad darba tidħol fis-sistema tista' tissettja kollox mill-magna għax-chassis, għall-steering, għall-braking, anke għall-legs drive u traction control. Darba settjajt kollox, tafas il-buttuna u tħallija maqbsa u dak jiġi recorded bħala default fuq il-buttuna M1. Mbagħad tista' tarġa' tidħol fis-sistema u tagħżel setup kompletament differenti. Bl-estremità li tista' taqleb il-karozza minn four-wheel drive għal rear-wheel drive. Jekk tagħmel hekk u tipprogrammhom mbagħad fuq il-buttuna l-M2, tista' effettivament taqleb minn four-wheel drive għal two-wheel drive b'absa ta' buttuna. Meta nkun qed nagħmel review ta' xi SUV, nagħmel aċċent kbir fuq l-ispazju li toffri l-karozza bħala luggage space. Hawnhekk ftit tkellimt fuqu, nurikom il-luggage space li huwa deċenti daqsa BMW 3 Series normali. Biss il-vantaġġ kbir li fiha din il-karozza li għandek prestazzjonijiet impressjonanti u xorta livell li ħafna ta' prattiċità. Il-fatt li għandek 4 bibien u post tal 3 adulti fuq wara huwa xi ħaġa uniku fis-suq. U niġu għal kapolavur il-qalb ta' din il-karozza impressjonanti, għandna il-magna l-S58 li hija 3 liter straight 6 twin turbo. Tiżviluppa 523 horsepower, 650 Newton meters ta' torque. Kif aċċennajt fl-introduzzjoni, din karozza li għandha accelerazzjoni spettakolari, tilħaq il-100 km fis-siegħa fi 2.8 sekondi. Bħala roti għandhom daw l-alloy wheels li huma vera sbieħ, optional extra li fiha l-karozza huwa l-caliper li misbuħ aħmar u interessanti li id-disks huma tal-metal għax huwa konsidrat li m'hemmx għalfejn jkunu ceramic, dawn huma kapaċi biżżejjed għall-potenza u l-użu tal-karozza. Il-core tas-cylinder head ta' din il-karozza hija 3D printed. Il-vantaġġ il-kbir huwa li hemm kontroll aħjar fuq il-cooling tal-magna, partikolarment meta tkun taħt stress qawwi. Tingrana gear u tibda miexi u s-simfonija tkompli. Għandek 8-speed automatic gearbox. Issa għal ftit dik tkun forsi ta' żvantaġġ għax tradizzjonalment l-M3 gearbox manwali il-puristi kienu jħobbuha. Biss tant saret sofistikata u partikolarment fuq il-competition li gearbox manwali aqqas tkun tista' tieħu il-power li tiġġenera l-karozza. Allura kellhom imorru għal gearbox awtomatika biss imbagħad għandek il-paddle shift so inti you can override tista' tieħu kontroll tal-karozza il-ħin kollu u tibdelu titla' u tinżel gerjiet kif tixtieq int mingħajr effettivament ma tindaħallek. Ħaġa li impressjonatni hija li meta tissuq bil-mod kif qed nagħmel bħalissa, il-gears jitilgħu f'sekonda, ġifieri diġà qed nagħmel 35 km/h u qiegħed fourth gear. Biss imbagħad meta ssuq aggressivament, ittieha first gear jew tpoġġi automatic u tafas il-gass mal-pjanċa, il-karozza iżżomm il-gear ħafna u ħafna iktar. Allura għandek first tibqa' tila sar rev limit, second tibqa' tila u żżomm il-gear allura tagħtik ħafna iktar kontroll fuq il-potenza. Mill-banda l-oħra steering ikkontrollat elettronikament, allura forsi għandu daqsxejn inqas feedback mill-sistema tradizzjonali, imma fejn tidħol preċiżjoni assolutament you cannot fault it kif jgħidu l-Ingliżi. Suspension għandek comfort settings jekk qed issuq fit-triq u l-karozza hija komda biżżejjed, ġifieri ma tistax tgħid li ddejqek għax jibsa wisq. Karozza li faċilment tuża bħala waħda ta' kuljum anke mal-familja, mentri bl-M5 qalbu għal sistema plug-in hybrid allura għandek apart il-magna, il-batterija u moturi elettriċi biex jagħtuk xorta performance impressjonanti, imma ovvjament jiżdied il-pis tal-karozza u jiżdiedu affarijiet oħra. Hawnhekk bqajna bil-magna petrol mingħajr elettrifikazzjoni, straight 6, għandek 3 liter engine
li kif għadna għandha performance impressjonanti, magna li tiflaħ ħafna u ħafna swat u magna li ħatik ħafna pjaċir. Naddi għal-fatturi li l-aktar oġbuni fl-M3 Competition, l-ewwel waħda hija l-introduzzjoni tal-X-Drive 4-wheel drive system li jfisser il-karozza għandha ħafna iktar kontroll anke f'ċirkostanzi per każu ta' xita u tixrif, allura tagħmilha ħafna iktar usable. It-tieni ħaġa bla dubju hija l-magna hija possibilment l-aħjar straight six li teżisti fis-suq bħalissa. It-tielet ħaġa hija id-dual personality, karozza faċilment intuża bħala everyday car, anke bil-familja, mi problema ta' xejn, biss imbagħad mawra sasqallija għal fuq wieħed mis-circuits hemmhekk u joħroġ karattru kompletament differenti. Bla dubju, karozza bħal di jrid ikun hemm xi kompromessi l-ewwel wieħed huwa il-peace tiżen 1.8 tunnellati, xorta bbilanċjata tajjeb immens, xorta għandha center of gravity baxx u grip u handling eċċellenti, biss imbagħad perkażu fil-braking tħoss dak il-peace żejjed. Ovvjament fiha comfort mode, allura meta tissuqha fit-triq tapplika din il-mode u l-karozza tiġi komda biżżejjed biex ma ddejqek assolutament xejn, imma mbagħad meta tinstaq bil-qawwa allura hemmhekk is-suspension issir kruċjali. Alla volja il-karozza kibret daqsxejn fid-dimensjonijiet kemm fit-tul kif ukoll fil-wisa' u anke żiedet ħarira fil-peace, ma xorta tibqa' karozza eċċezzjonali. Kif għadt aktar minn darba għandha performance figures li huma impressjonanti, għandha handling u ħoss verament sabiħ, għandha reliability factor magna li hija bulletproof li ovvjament ħaġa li wieħed jikkonsidra żgur. Biss imbagħad karozza prattika għandha livell li ħafna ta' kwalità kemm ġewwa fil-kumdità u anke fil-finish u karozza li kif għadna għandha żewġ karattri. Tajba biex tuża mal-familja kuljum u tajba għal fuq xi circuit.